Teatru Malta, Teatru Manuel u Spazju Kreattiv f'kollaborazzjoni mal-Kunsill Malti għall-Arti inaqdu waqfu l-inizjattiva Studio Francis Bejjer u ħabbru dawk il-kittiba rebbieħa li aktar kmieni din is-sena issottomettew xogħlijiet biex jiġu żviluppati fi produzzjonijiet tat-teatru u radju-drammi bil-lingwa Maltija. Il-Kummedja Sofija b'kitba ta' Anthony Portelli se tkun qed issir fit-Teatru Manuel f'Ottubru tas-sena d-dieħla. F'April 2026 Spazju Kreattiv se jkun qed itella x-xogħol ta' Gabriel li hija ċama ċama u f'Ġunju tal-istess sena Teatru Malta se jipproduċi xogħol Chantal Mikallef Grimaud Ġimgħa l-ħabs. Ix-xogħol rebbieħ għal radju Dram huwa fuq il-Bjut mill-pinna ta' Vincent Vella. Dan se jkun disponibbli fuq l-internet fuq pjattaformi diġitali bħal Spotify. Intant fl-okkażjoni tal-100 sena mit-twelid tad-drammaturgu Malti Francis Bejjer, kull entità li tifforma Studio Francis Bejjer se tagħmel produzzjoni li kienet inkitbet minn Bejjer innifsu. Iben Francis Bejjer, Damien, għall il-TVM News li jinsab kuntent ħafna li Teatru Malta għażlet li tipproduċi l-play Vumbarala Zungare, xogħol li kien sar darba biss fl-1973. Wieħed 50 sena ilu. Huwa play ta' Francis li mhux tant magħruf. Però hija play pjuttost kontroversja. Għażmien li kien tellaħħa u kitibha kien daqsxejn avantgard. Jien naħseb li l-play iktar ħajkun adatt għal da żmien milli kien għal dak iż-żmien l-oħra. Sadattant il-Kunsill Malti għall-Arti se jkun qed jaħdem fuq pubblikazzjoni tax-xogħlijiet ta' Francis Bejjer. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici għalli bl-inizjattiva Studio Francis Bejjer il-pajjiż se jkabbar il-legat tal-kitbiet bil-Malti. Għalli aħna Maltin riżultat tal-aġna kulturali tagħna u għalli Francis Bejjer kien propju wieħed mill-bennejja ta' din l-aġna.